Illum fi Brussell il-Ministri Ewropej responsabbli mill-affarijiet barranin iltqajna u kellna diversi temi fuq l-aġenda, kellna numru anke ta' ministri barra l-Unjoni Ewropea illi flimkien magħhom iddiskutejna. Bdejna bil-Ministru Kanadiża u allura relazzjonijiet eċċellenti transatlantiċi bejn l-Ewropa u l-Kanada, l-isfidi imma anke l-opportunitajiet globali li għandna. Kellna wkoll diskussjoni fuq il-Balkani, diskussjoni wkoll mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Ukrajna. L-Ukrajna li bħalissa qed tesperjenza invażjoni, qed tesperjenza gwerra fuq it-territorju tagħha u allura l-Ewropa li tinsab maquda u tadvoka għal waqfin tal-ġlied u li l-invażjoni Russa tieqaf immedjatament. F'dan ir-rigward tkellimna fuq il-pakkett li għadu qed jiġi diskuss, pakkett numru 6 ta' sanzjonijiet. Il-punt li jiena provajt noħroġ ukoll bħala Malta huwa li għandna nagħtu l-attenzjoni kollha meħtieġa fuq il-kriżi, il-gwerra illi qed tesperjenza l-Ukrajna. Però fid-diversi sessjonijiet semmejt ukoll kif ma nistgħux ninsew il-konflitti u l-isfidi l-oħrajn li għandna xejn inqas fin-naħa t'isfel fil-viċinat tagħna u allura anke l-isfidi li joffru pajjiżi bħal Libja fejn għandek żewġ gvernijiet, żewġ Prim Ministri li għadhom qed jaħdmu in parallel. L-elezzjonijiet għadna m'għandniex indikazzjoni meta se jinżammu, meta dawn suppost jinżammu x-xahar li ġej u allura il-messaġġ tiegħi biex isma' ejja ma ninsewx illi għandna sfidi oħrajn. Wieħed jittama illi ovvjament dawn il-messaġġi mhux biss ikunu qegħdin jittieħdu nota tagħhom imma l-kol flimkien naħdmu fuqhom.